Id-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura se jirreloka mill-Lammeri għal Marsa. Dan għaliex fi kliem id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment Bjorn Kallus, il-binja preżenti m'għadix adekwata l-ħidma wiesa li għandu d-Dipartiment. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tqedet l-ewwel ġebla, is-Sur Kallus qal li l-għażla tal-post il-ġdid saret b'mod strateġiku biex titjib l-aċċessibilità għas-sajjieda u għall-pubbliku mingħajr ma jiġu affettwati l-uffiċini reġjonali. Qed naraw li dan il-proġett ta' Fisheries Hub ġdid ħajkollu investiment ta' madwar 5 miljuni euro komplessivament. Qed naraw koll ix-xogħlijiet li issa ħajaslu fi stat tajjeb ta' matul din is-sena fejn jsir il-binja sena d-dieħla mbagħad nikkonċentraw fuq il-finishes biex fl-aħħar kwart tas-sena ngħidu Diċembru 2025 kun nistgħu nidħlu fih u nibdew noperaw minn hawnhekk. Spjega li fost oħrajn il-binja l-ġdida se toffri spazji moderni u ddisinjati b'tali mod li jtejbu l-effiċjenza tax-xogħol. Se tinkludi fost oħrajn kamra l monitoraġġ tad-dajes b'sistemi ta' tracking u l-infrastruttura ser tikkumplimenta proġett ta' software avvanzat fejn is-sistemi kollha tad-Dipartiment jiġu integrati u ċentralizzati. Żied li l-binja u l-uffiċini kollha se jkunu aċċessibbli għal persuni b'diżabilità minn barra li mistennija toffri ambjent ta' xogħol modern u komdu għall-impjegati. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo qal li l-binja se tinbena b'diversi miżuri li ħarsu l-ambjent fosthom installazzjoni ta' sistema ta' dawl b'teknoloġija ekoloġika u bi prattiċi sostenibbli bilan li jnaqsu l-konsum u l-manutenzjoni tal-enerġija għall il-binja se tinkludu wkoll riserva tal-ilma taħt l-art u sistema tal-quħ tal-ilma tax-xita minn fuq il-bejt. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Alexia Buġeja Sajd tennet l-impenn tal-Gvern li jkompli investi f'dan is-settura x'qalet li jemmen bisħieħ fil-bżonn tax-xogħol u s-servizz li joffru s-sajjieda lokali fil-komunità. Qalet li l-post minn fejn jaħdmu l-ħaddiema tad-Dipartiment illum sar żerwis biex jintlaħqu l-obbligi li għandu l-pajjiż mal-Unjoni Ewropea fejn jidħol rapportaġġ, ġbir ta' dejta u operazzjoni oħra fost oħrajn. Aktar minn hekk qalet li dan il-proġett se jkun qed jikkontribwixxi għall pjan ta' riġenerazzjoni tal-Marsa.